Il-Ministru għas-Saħħa Ġewett Bela ħabbar li mis-sena d-dieħla l-Gvern se jkun qed jinvesti fi kliniċi ta' longevity medicine. Din ix-xorta ta' mediċina minflok tiffoka fuq it-trattament ta' mart għandha lan li tipprevjeni jew tittardja mart ikkawżat minħabba età. Il-Ministru għamel referenza għal rata baxxa ta' fertilità f'Malta u esprima l-intenzjoni tal-Gvern li indirizza din ir-realtà b'aktar investiment fil-Mother and Child Unit fl-Isptar Mater Dei fost oħrajn. Il-Ministru Bela ħabbar dan waqt konferenza fil-Parlament li kienet intiża biex tfakkar il-jum dinji tas-saħħa. Għal il-Gvern għaddej b'ħidma biex tonqos l-età minn persuni jirċievu stedina biex jagħmlu screening għal kanċer tal-musrana minn 50 sena kif inhi llum għal 40 sena. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci qalet li r-rata ta' fertilità Malta qiegħda tonqos fil-waqt li dawk li jkollhom l-ulied ta' 35 sena jew aktar qed jiżdiedu, realtà li qalet li hemm bżonn li tkun indirizzata. Qalet li hemm bżonn ukoll li jkunu indirizzati realtajiet bħal nisa li jibqgħu ipejpu waqt it-tqala. Sfortunatament iva għadna qegħdin naraw li jkollok nisa li waqt it-tqala wkoll ikunu qegħdin jużaw kemm is-sustanzi kif ukoll alkohol eċċessiv u kif ukoll jibqgħu ipejpu. Dan huwa importanti u aħna noffru l-għajnuna biex aħna nkun nistgħu ngħinu lill-ommijiet li hija kruċjali dejjem li inti tnaqqas dawn ir-riski imma aktar u iktar meta jkollok mara li hija tqila. Il-Professur Gawci qalet ukoll li hemm bżonn ikun aċċertat li ma jkunx hemm inugwaljanzi fl-aċċess tas-servizzi lill ommijiet u nisa tqal, speċjalment fid-dawl tal-fatt li huma bosta barranin li qed iweldu Malta. Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg għamel aċċenna għal bżonn li jkun indirizzat ix-xorb alkoholiku, tipip u diti li mhumiex tajba kif ukoll it-tniġġis fl-arja. Is-Sur Buttigieg qal li l-screening għandu jkun miftuħ għall-individwi kollha li lim minn età u appella sabiex il-kura tal-kanċer tkun affordabbli u aċċessibbli. Id-Deputat Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti David Aġus irrefera għan-nisa madwar id-dinja li m'għandhomx aċċess għal mediċini u s-saħħa għalkemm innota li sar progress kbir b'kura eċċezzjonali. Faħħar il-kura mogħtija lill-ommijiet u appella l-aktar investiment fil-professjonisti.